Malta kienet waħda mill-ewwel pajjiżi li rikonoxxiet formalment l-indipendenza tal-Kosovo fl-2008 u llum hija lesta li tappoġġja l-isforzi tal-Kosovo għal relazzjoni aktar mill-qrib fl-Unjoni Ewropea. Għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella meta ltaqa' mad-Deputat Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Kosovo. Vella qal kif minkejja li l-Kosovo hija rikonoxxuta minn diversi pajjiżi xorta waħda da ssib diffikultajiet biex tkun parti minn ċertu organizzazzjonijiet. Kien hawn il-Ministru Vella saħaq li Malti hija dejjem lesta tappoġġja l-aspirazzjonijiet tal-Kosovo anke biex isir membru tal-Unjoni Ewropea. Deskritt mill-Ministru Malti bħala ġellied eċċellenti għal-libertà u li dejjem prova jġib l-istabilità fil-Kosovo, il-Ministru mill-Kosovo qal li Malta tappoġġja b'mod partikolari l-parteċipazzjoni tal-Kosovo fi programmi tal-Unjoni Ewropea u saħaq li tista' tkompli tgħin lill-Kosovo f'diversi oqsma oħra wkoll. U għafisser kif il-Kosovo għandu diversi sfidi fosthom dawk ta' investiment, burokrazija u ġustizzja. Iżda minkejja dan determinat li jkomplu jippromovu dialogu u l-kooperazzjoni fir-Reġjun Balkan. U għatem jgħid li l-Kosovo grat ħafna l kollu li Malta diġa għamlet u jħares lejn Malta bħala mudell tajjeb kemm il-lat politiku kif ukoll dak ekonomiku.